Merħba u nilqawkom ma' sessjoni tal-lum. Illum se nkunu qegħdin inħarsu lejn il-ktieb Il-Futbol Mhux Players Biss. Miktub minni Sera Busuttil flimkien mal-kollega tiegħi Gilbert Aġus. Għal dawk li ma jafux minnu Gilbert Aġus, Gilbert huwa stilla fil-futbol Malti. Gilbert kellu karriera mill-isbaħ mat-tim tal-Belt Valletta, fejn kien il-captain ukoll, u eventwalment sar l-assistant coach. Huwa rappreżenta l-Malta mat-tim nazzjonali Malti u llum il-ġurnata huwa l-coach tat-tim ta' taħt il-21 sena. Sewwa ġifieri huwa onura lina li għandna l-Gilbert fit-tim magħna u huwa parti wkoll minn dan il-ktieb. Il-ktieb huwa ddiżinjat minn Svetlana Magro u ppubblikat mill-BDL. Sewwa? Tajjeb mela, kif jgħidilna t-titlu u forsi kif tiftakru mis-sessjonijiet l-oħra fejn tkellimna dwar dan il-ktieb, f'dan il-ktieb aħna iltqajna ma' nies li jaħdmu minn wara l-kwinti tal-futbol. Mela mhumiex il-futballers li kulħadd jaf, dawn huma nies illi għandhom xogħol importanti ħafna għall-futbol, però mhumiex futballers dawn. Iltqajna eżempju ma' min jieħu r-ritratti, il-fotografu, jew xi referi. U llum se nkunu qegħdin nitkellmu ma' xi ħadd differenti. U hawnhekk fuq il-mejda tiegħi jien għandi tuffieħa mela ma' min taħsbu li ser nitkellmu. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar in-nutritionist. Okay? Kif għandna hawnhekk? In-nutritionist tagħti l-pariri lil footballers jew xi klijenti oħra ovvjament dwar l-ikel li għandhom jieklu. Mela ħa naraw naqra x'għandna miktub fil-ktieb. Il-ġisem jakkwista l-enerġija mill-ikel. In-nutritionist tgħin lill-plejers billi tagħmlilhom pjan bdieta speċjali li l-aħjar isegwu. Din id-dieta tikkumplementa l-eżerċizzji fiżiċi li jagħmlu l-plejers biex waqt il-logħob jilħqu il-milja tagħhom. Tajjeb mela dik hawnhekk din il-linja fejn insibu dieta speċjali hija importanti ħafna. Alright, pjan b'dieta speċjali. Mela l-footballers mhux kollha għandhom bżonn l-istess dieta. Jekk jiena footballer forsi għadni żgħir u magħmul żgħir u filgħodu ma naħdimx għandi bżonn dieta mod. Però jekk jiena xi footballer li għandi xi xogħol filgħodu inġor ħafna affarijiet qal fuq barra, forsi magħmul kbir mela jiena żgur għandi bżonn ikel totalment differenti mill-futballer ieħor. Sewwa mela kulħadd skont l-istil ta' ħajja tiegħu għandu bżonn dieta għalih. U jekk inħarsu fuq din in-naħa, insibu il-piramida tal-ikel li din tirrappreżenta dieta bilanċjata kif għandna nieklu aħna. Mela fejn għandna dal-kaxxi kbar, dan ifisser illi għandna niklu ħafna minn dan l-ikel u meta jiċkinu l-kaxex, tfisser illi rridu niklu naqra inqas minn dan l-ikel. Eżempju, hawnhekk fil-qiegħ insibu din il-kaxxa fejn fiha nsibu affarijiet bħal ħobs, ċereali u għaġin li jtuna ħafna enerġija. Fuqha nsibu l-kaxxa li turina il-ħaxix u l-frott li dawn jagħtuna ħafna vitamini u minerali sabiex niġġieldu l-mart. Imbagħad insibu l-prodotti li ġejjin mill-ħalib bħal yogurt, il-ġobon, il-ħalib li saħħinna l-għadam, alright, kif ukoll il-laħam. Il-laħam li jgħin il-muskoli tagħna. Imbagħad fl-aħħar fuq net għandna kaxxa żgħira ta' dak li bl-Ingliż insejħu junk food, alright, li dana fih ħafna xaħam u ma tantxu tajjeb għal saħħitna. Allura ftit irridu nieħdu minnu, alright, eżempju gallettini, forsi xi cake, jew xi xorb illi fih ħafna zokkor, alright, dana ma tantxu tajjeb għal saħħitna, mela importanti li ma niklux ħafna minnu. Alright, mela jekk indawru l-paġna niltaqgħu ma' nutritionist li jiena u Gilbert kellimna li hija Dorjen Karwana Bonnici u din in-nutritionist tispeċjalizza fil-futbol, infatti studjat ħafna fuq il-futbol u kif għandhom jieklu l-futballers. Dorjen speċjalizzat fin-nutrizzjoni għal plejers tal-futbol.
Hija temmen li mhux l-ammont ta' ikel li nieklu jiswa, imma li l-persuna tiekol dak li jkollha bżonn għall-ġisem tagħha. L-ikel għandu jagħtina n-nutrijenti li jkollna bżonn tul il-ħinijiet kollha tal-ġurnata, ngħidu aħna qabel u wara l-eżerċizzju. Mela wara li Dorjen tiltaqa' mal-futboler jew l-klijent tagħha, tistaqsi ħafna mistoqsijiet, toħodlu l-pis u kollox, imbagħad tiddiżinja pjan kif għandna hawnhekk f'din l-istampa għal dak li jkun. Ħalli inti ikollok l-enerġija għal-ġurnata kollha għal-filgħodu u għal-filgħaxija u jekk tmur għat-taħriġ tal-futbol jew għandek xi logħba tiddiżinjalek dak il-pjan speċjali ħalli inti ma tħossok xajjien. Alright, ħalli inti jkollok is-saħħa u l-enerġija għal dak li għandek bżonn. Tajjeb, issa ħanmexxu għall-attività li għandna għalikom illum. Illum se nsaqsukom biex tibnu poster, mela sibu karta vojta u penġu fuq din il-poster li ħatibnu, tidu tpenġu li kell favorit tagħkom li tieklu d-dar. Alright? Mela, ħatpenġu li kell u fuq sa tiktbu x'inhu dan l-ikel. Eżempju, jiena l-ikel favorit tiegħi huwa il-lażanja li tagħmilli l-mami. Mela kieku nikteb il-lażanja tal-mami u npenġi l-lażanja. Imbagħad ħażidu naqra noti. Tistgħu iżidu forsi xi punti, jew tistgħu tiktbu fl-istampa stess. Jew jekk tippreferu tistgħu tiktbu biċċa kitba kreattiva fil-ġemp. Araw intkom kif tħossukom komdi. Issa jien nsaqsikom xi naqra mistoqsijiet bħala gwida ta' x'tistgħu tiktbu, però tistgħu dal-mistoqsijiet ma tużawhomx u tiktbu dak li tixtiequ intkom. Alright, mela l-ewwel net x'inhu dan l-ikel. Alright, u iddiskrivi dan l-ikel, eżempju kieku jiena ħanitkellem dwar din il-lażanja ħanajt li il-lażanja fiha saffi tal-aġejn u bejn is-saffi nsibu l-laħam u t-tadam u l-krema. Tajjeb, issa ħanużaw naqra is-sensi tagħna, mela xrieħa għandu dan l-ikel. Okay? U kif jintam dan l-ikel, x'toma għandu? Meta tieħu gidma minn dan l-ikel, kif ikun kiesaħ jew sħun, iqarmeġ jew artab. Okay? Mela ħanitlu naqra f'dan id-dettalji u fl-aħħar nixtiequkom tgħidulna min jippreparalkom dan l-ikel. Min isajru dan l-ikel? Forsi sajru intkom stess, ma nafux. Mela jgħidulna naqra dwar dan l-ikel favorit tagħkom. Okay? Tajjeb melek wasalna għall-aħħar ta' sessjoni, nisperaw li ħadtu gost u nixtiequlkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.